Il-ħamis filgħodu l-Gvern nieda t-tieni strateġija kontra l-vjolenza domestika. F'konferenza tal-ħabbarijiet fis-Siġġiewi il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis tenna li ma jistax ikollna soċjetà b'saħħitha jekk din il-pjaga soċjali tibqa' tolli rasa. Huwa kompla jispjega li dwar dan is-suġġett hemm bżonn aktar kampanji edukattivi mmirati fuq kull livell. Din l-istrateġija toffri qafas wara l-ewwel strateġija, t-tieni strateġija toffri qafas fejn se ninvestu biex nagħmlu dak li ngħidlu jiena sniper approach, ġifieri nolqtu u ninvestu bil-aqal. Però m'hemmx dubju li l-ikbar focus għandu jkun l-edukazzjoni illi nagħmlu lil kull saf tas-soċjetà illi l-vjolenza domestika mhijiex aċċettabbli. Dr. Zammit Lewis fakkar ukoll fl-investiment li diġà sar fil-qrati biex il-vittmi ma jiġdux fl-awla fejn ikun hemm preżenti l-allegat aggressur. Sa xahrejn oħra l-awli kollha se jsiru wkoll diġitalizzati sabiex jippermettu xhieda b'mod virtwali. Dr. Lidja Bela spjegat li dan huwa suġġett kumpless, iżda ġara darba l-vittma tersa il quddiem għandha ssib l-għajnuna kollha disponibbli. Kellim dwar żewġ kelmiet li huma importanti ħafna fl-opinjoni tiegħi li mħabba l-kompassjoni għaliex nemmen illi mal-mument illi persuna tfittex l-għajnuna għaliex tkun qiegħda vittma ta' vjolenza domestika fil-proċess kollu importanti li dik il-persuna li trattawha b'imħabba u kompassjoni. Il-Kummissarju kontra l-Vjolenza Domestika Audrey Frigieri spjegat li dan is-suġġett huwa pjaga hekk kif din tiġri wara bibien magħluqa u fiskiet. Din l-istrateġija se tkompli fuq ta' qabilha, ħankomplu nsaħħu x-xogħol kbir li diġà sar, jiġifieri nissaħħu aktar fl-edukazzjoni, fit-tixrid tal-arfin, naħdmu anke mal-pulizija, mal-qrati, l-aspetti kollha mas-saħħa pereżempju.